Maruf bħala end of life care il-hospice movement permezz ta' sptari li tixtieq tibni għandha ħsieb li toffri 25 sodda l-pazjenti li jkunu fil-fażi terminali u li ma jkunux iridu jmutu id-dar jew inkella f'xi sptar tal-gvern iżda għalkwiet f'post iktar tranquill. L-idea tal-hospice movement mhux li tikkompeti mal-gvern, iżda li tikkomplementah, għaliex il-gvern la issa fl-isptar boffa u lanqas meta se jiċċaqlaq għall-isptar tal-onkoloġija mandu servizz ta' end of life care for all. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Dr. Vincent Zamit, il-chairman tal-hospice, jgħid li d-diskussjonijiet mal-gvern għadu ma waslu imkien wara 4 snin. Il-problema naturalment li aħna għandna bżonn l-art. Tlabna lill-gvern offrewna ċertu artijiet, biċċiet minnhom ma kinux adekwati, biċċiet minnhom kienu iżgħar, etc., ma dejjem kellna xi problemi. Issa għadna qed nistennew permess finali mingħand il-Ministeru u mingħand il-MEPA fuq biċċa art ġewwa l-mosta. U biex il-hospice tkun tista' tkompletati s-servizz tagħha lil mijiet ta' pazjenti għandha bżonn għajnuna finanzjarja. U din l-għajnuna sabita u koll mil-mota Amateur Dramatic Club, l-MADC, e kif bejn il-19 u l-21, bejn il-26 u l-28 ta' Ottubru, dan il-grupp teatrali sejtella l-produzzjoni teatrali Calendar Girls. Din il-produzzjoni hija bbażata fuq il-film kummedja ta' Tim Firth, illi ħareġ fl-2003, u huwa bbażat fuq storja vera fejn grupp ta' nisa jippużaw arwenin għal-kalendarju u dan sabiex jiġbor flus għar-riċerka tal-lukemja. U l-MADC se tagħmel l-istess. Fost l-atturi illi se jirrextaw u jippużaw arwenin se nsibu lil Polly March, Mary Lou Coppini, Nicola Abela Garrett, Ninette Mikallef u Francesca Briffa.